San Giuseppe kien bniedem li joħlom, imma kellu il-grazzja li il-ħolm tiegħu kien mezz kif Alla iwassallu messaġġ, kien ħolm b'differenza. Papa Franġisku fit-8 ta' Diċembru li għadda ħareġ ittra apostolika fuq San Giuseppe bl-isem B'qalb ta' Missier u jitkellem fuq l-4 ħolmiet illi kellu San Giuseppe. Papa Franġisku jgħid bniedem ta' rispett u delikat, Giuseppe, li ra kif jagħmel biex isalva il-reputazzjoni, id-dinjetà, il-ħajja ta' Marija.